L-esibizzjoni Grand Ambitions fil-Caravaggio, il-ġewnaħ fil-Konkatidral ta' San Ġwan li kien inawgurat riċentament wara proċess estensiv ta' restawra, tinkludi ġbijat tekniċi u pjanti dettaljati ta' Laparelli nnifsu, inkluż ma' parari ta' Malta, akkumpanjata minn 4 tpinġijiet oħrajn tal-Belt li huma mislufa mill-Akkademja Etruska di Cortona. L-4 ġbijat qed ikunu esebiti f'Malta l-ewwel darba, jipprovdu sfond importanti għal mod kif Laparelli kkonċepixxa l-Belt, mhux biss minn perspettiva militari strateġika, iżda biex eventwalment iħejjis is-sena l-binijiet li komplew ikattru l-importanza tagħha bħala ċentru urban, reliġjuż u soċjali importanti. L-esibizzjoni tispjega wkoll kif il-ħidma ta' Laparelli ssoktat permezz tal-assistenti tiegħu Ġilor Mukassar. Iżjed tard huwa kompla jkattar ir-rikezza tal-kapitali b'ġawriet imprezzabbli, inkluż il-Knisja konventwali dedikata li San Ġwan Battista. Waqt l-inaugurazzjoni tal-esibizzjoni, il-professur Monsignor Emanuel Aġus, li huwa l-President tal-Fondazzjoni tal-Konkatidral ta' San Ġwan, elenka s-sinifikat tal-legat tal-Laparelli. Għalli l-esibizzjoni ma tikkommemorax biss dan il-legat, iżdija ċelebrazzjoni tad-disinn intelligenti, is-sens ta' responsabilità ċivika u l-qawwa tal-immaġinazzjoni tiegħu, beruq soda fid-dixxiplini intellettwali. Għal il-kollaborazzjoni tiegħu mal-kavallieri ta' San Ġwan u l-arfin profond tal-arti u xjenza tad-disinn urban waslu biex Laparelli sar il-perit li biddel l-istorja tal-kapitali fis-seklu 16. L-esibizzjoni se ddum miftuħa għal pubbliku sal-ġimgħa 18 ta' Lulju.